Ġinġi minn background ta' familja dejjem bil-qoddis u hekk. Meta mitu ħadda kbira jien. Ħadda kbira fis-sens bdejt ngħid jinkin l-iktar ħaġa li nħobb missieri barra tfal issa hekk. Allura ħadda kbira ma jien ħanerġa' narah. Dak il-feeling li dejjaqni jien li qatt ma ħanerġa' narah. U l-fidi tiegħi marret lura ħafna. Imbagħad jikbru tfal. U jħed jistudja l-filosofi li l-oħrajn isegwu li sfortunatament tilfu ħafna mill-fidi l-lum. Pero xorta ninsegwi nies u nammira nies illi jemmnu ħafna, jina nemmen li hemm xi ħaġa u raddu salib għalhekk kemm jien selfish, jina qasbis nitlob ġieli sir tax nħossni tosta. Nitlob meta jkolli bżonn ġieli meta nkun sew f'ħajti. Nieqaf qasbis niftakar xejn. Ma tudix gratitudni. Mbagħad meta jkolli bżonn nisti ngħidlu Ommi Ġesu pereżempju milux kelli sitwazzjoni vera kienet kera jisni ma rridu għax jiena drajtek ngħidlu ma Ġesu pereżempju ħossibli issa qasad nilhom għax nisti alla volja. L-importanti taħdem. Taħdem jolez, mistoqsija tajba. Ifem, dakinhar ħadmet meta ġrat, sa nara, ifem, jiġru l-affarijiet. Ma jinnemmen li aħna bħala bnedmin għandna bżonn il-xi ħaġa, issa x'inhi u x'forma u kif u kome. Għalija tgħinni li naf li hemm xi ħadd, dik għadni nemmena li hemm xi ħadd ikbar minni u naħseb hekk nitlef dik. Din argumenta ħafna ta' maħbib u niddiskutija ma' ħafna nies u għandi ħabib tiegħi partikolari vera nħobbu ma jemminx. U ngħidlu ma dik ġdwejja illi tajt. Illi ma dik ir-realtà. Di bdew nemmnu u ngħid vera, aħna ħanispiċċaw, ma di bdew ngħidlu lej jiena ra ħaneqpa nemmen li hemm xi ħaġa ikbar għalija. Ġifieri għalik li il-fatt li tista' tibqa' tittama, għandi żewġ mistoqsijiet fil-verità. Waħda li nara ftit stramba forsi għax għatma esperienzajta li wara l-tlift il-messierek ir-renunzjajt il-fidi. Mux renunzjajt, ġew ħafna dubi. U minn fejn ibtu daw id-dubi? Għax tant kont disprata, ġon, ħadit ħaqbija, tant kont disprata fil-bidu li kont inkun għadin ngħidlu tini sinjali għadek hemm ħalli nistrieħ. Kelli ta' naqra ma xorta jiġu nid-dubi, mux kelli sinjal ta' imma kien hemm xi ħadd laqalli xi ħaġa. Missieri, insomma nista' ngħidu b'daqshekk ma jiġri missieri kien kellu salib tat-taw jgħidulu tal-injam. Salib tal? Taw. Taw hija reliġjoni. Eżatt, ġabulu minn barra insomma kien tal-injam, ikun forma ta' ti. U ta' kienu ġorru dejjem fuq missieri. U meta miet kien fuq, ħadd ma jaf bih. U darba wara missieri ġitu ħaddiem waħda mara nafuha, qalt li isma' qalt li jiena qalt li noħlom bihom jien ma nemmiex dawn l-affarijiet jien tal-futur ma nemmiex bihom. Qalt li isma' qalt li issa noħlom bih ta' qalt li niġi ngħidlek u mettila hija ma nagħmilx. Mhux hekk u jiena u missieri kienu jinħabbu ħafna u meta mit missieri jien dak il-ħin mhux għad minni x'ħanajt xtaqt li tmut ommi. Ħanfehmilek għalfejn. Għax Tommi mhix ħatejx minn missieri u l-weġa kbira tiegħi li kelli kienet mhux taqta li tmut ta' ma kollha xejn. Imma I was desperate kif ommi ħatejx minn ajru. Allura dik kienet kienet problema kbira lija. U insomma għadda żmien u tiltaqt miegħi lill-mara għad li isma' għad l-ħalom ta' missierek. Nerġa' ngħidlek ma nafx x'veru. Għad li l-ħalom ta' missierek għad li isma' qal li ġi affarijiet. Għalt li waħda għajt li l-Kler, għaxina kienet, li ommok, għax ommi kan pattajab ħafna wara li mit-missieri, surprisingly enough, li ommok she's okay għaxina nkun dejjem maħħa. U għajdila li dak is-salib tat-taw jgħat miegħi. And that is a big question mark. Mista tajd li so jista' jkun li mhux veri se jkun li le. Ma ħadd ma kien jaf bih. Ix-xettiku fit-taħdid. Sewa, le, anka jiena. U kien jilbsu. U kien jilbsu, ħadd ma kien jaf bih, ta' kien iżommu fuqu. Ma kien ikun mistur taħt il-mis. Kien ikun taħt il-t-shirt jiġi. Ma il-mara kienet tafu. Ma taf, le tafna, ma mhux li qatratu bis-salib żgur. Allora it was a big question mark għalija, nerġa' ngħidlek iżommu nafu xa.
Imma, sfortunatament, meta mit missieri ħadda kbira xina kont id-disprata u kont nejlu tini sinjali għadek kem, għax kienet t-disprani li għatma ħanerġana, għatma ħanerġa mislu ideju, għatma. Fimt? Imma. Dak il-dokumentari, hemm serja ta' dokumentari fuq Netflix minn għalija, jismu Life After Life. Rajtu. Life After Life. Naħseb sibt ħafna wins. Tama fih, eżatt, insib ħafna tama fihom dawk. Eżatt. U qablu fil-90s kien hemm ieħor, xaġa sir mhux il-Life Imma After mbagħad jiġuni d-dubji, daqqa nkun tajba, daqqa jerġa' jiġuni d-dubji, mbagħad tal-blieħ. Xorta naffaxxina ruħi ta' jien niltaqa' ma' xi ħadd li jemmen bajnejh magħluqa bħalma kien missieri per nieħu pjaċir nismagħhom pereżempju. Jien nħobb infakkar lili nnifsi fil-mewt għax iżommni grounded. Ħafna. Kieku kellek, nisansek xi ħaġa oħra, kieku kellu xi ħadd jiġi jgħidlek ara ħanajdlek jew meta ħatmut jew kif ħatmut x'tagħżel. Wow, good question. Ma hemm il-parti tiegħi li tixtieq tgħix għal dejjem tgħidlek kif. Għax ovvjament nibqa' nevita. Għalkemm jekk jgħid li jisma' kollok minna ġebla fil-marrara li ħatinfettalek u ħajsplodi lek il-kuru minn għajnek biex għażla. Ma jekk pereżempju jgħidu li jiena fataqla daqqa ta' karozza pereżempju. Xorta fis li tevita. Imma ma nafx nasib kieku ngħid kif biex forsi nagħmel li nista biex Kif anke jiena, le ma tistax tirranġa, jew kif jew meta. Jiena kif ukoll naħseb nażem, għax inkun naf meta kien nibda nagħmel minus 5. Biex ikun makabru għandek xewqa ta' kif tixtieq tmut. Jien nixtieq imut bħal missieri, jien ġej nixbaħ ħafna missieri, missieri waqgħu miet bum. Konna niġru maġina għax il-mami tibda tgħidli u inti, għammi tibda tgħidli tmur tagħmel wisħi, tgħidli ma niflaħx narak, ngħidilha mhux li kien naqgħu immut bħal missieri, dik li sbaħ mewta għalina ma kienitx. Imma għaxa miet qabel tiġtaħija, qabel il-show, ġimma qabel ġivi dizastru naturali kellna. Imma missieri immaġina ġera miet miegħi jiena kontatni kif tlaqtu waqt li qed niġri l-isbaħ ħaġa. Għalina kienet l-isbaħ ħaġa. Nixtieq immut bħalu kieku. Anke jien preferi dik ix-xorta ta' mewta. Għal ta' warajk mhux sabiħa, ġifieri, għala volja mbagħad wara. Diment li naħseb imma jekk ikollok xorta ta' arbit li kellek int ma' missierek, ma nafx li kienet. Ma nafx ma esperjenzajtix jiena, però peress li jisu relazzjoni dejjem kienet tajba, kien hemm konsistenza fir-relazzjoni tagħhom. Dik kienitni il-grieving process kien tajjeb ħafna. Fil-fatt jiena niġġieled ħafna mommi. Imma, per eżempju, mura li għanar ta' sibsu niġġieled magħha u niġġieldu u nibda ngħid fil-karozza ma qabel ma toħroġ ġiġbida u nbusa per eżempju. Għax ma nkunx rid nitlaq fuq nota ħażina, għax dik ta' missieri għalmitni ħafna peress li jiena kont tajba ħafna miegħu u qabel ma tlaqtatlu kellna problema dak iż-żmien u qalli kif ħansolvuha din il-problema tlu lepa nsolvuha. U jiena bqajt niġri miegħu għax jiena qatt ma kont niltaqa' miegħu, iltqajt miegħu dakinhar li miet. Jien kont qgħod ħdejh. Missieri kien imur quddis tas-sitta dejjem. U jien kont noħroġ niġri fis-sitta, allura qatt ma sar niltaqgħu u dakinhar bdejt nitqalleb fis-soda, bdejt ngħid imma jiena għalfejn nitqalleb fis-soda, bdejt ngħid sar li l-ħin biex nieħu t-tifel l-iskola, imma xi ħaġa qalt li joħroġ jiġri. Kif noħroġ ndur il-kantuniera nara l-missieri jiġri fil-bot. U għedt u qalbi ħebritni, ġidi mhux ħaġa li immaġinajt jew biżmien ġiet jien niftakarni kif rajt il-missieri jiġri fil-bot, qed imma jiena għalfejn nara l-missieri jiġri. U mort nilħu. U dak ħaqatox dak moħħu kien li jiena nitferfex u jiġri li xi ħaġa u kien qalli int kif qedaw. Għatla ħaniġina miegħek bajin. Qalli le qalli inti suppost qed wassal il. Ġis mistoqsija biex nifhem sew. U kien jiġri. U kien jiġri bħal. Kien jimxi kien terġa' dak jaxon kellu 68 il-papa meta miet. Kienet jimxi insomma u l-ħaqtu jien. Kont sejra l-ġirja tiegħi, għatlu għaw patlu, għalli int kif qedaw, għalli int suppost twassal il-tifel, għatlu letlu, għax qalbi ħebritni. Għatlu li għatlu ħanġri mija kien, u ġrejna fl-imkien, u bedi li mur binti mur, u jina għetnek konna duraħet ta' 7,000 mid-darba, u rjabba najda. Għatlu li ħanqotna mija tlajna tela, u l-brava tabiba konġeja, tela ħarieħ. U għettilla l għattalla jbirek missieri kemm għadu tajjeb jien, għax tlajnija u ma għatax nifsu jowek.
U battu wasanna fi triq tal-kabuċini għajdula, u bekk hemm Madonna mniċċa. U l-missieri ġaqalli mura xed tinkwetani, u jiena ma koġġirt ninkwetaħ il-missieri. U bdejt sejrek għal-ġun. X'nagħmel immur? Jew ma mmurx, immur jew ma mmurx. U reġa' qalli qed mela ħammur, għatax ma rridx ninkwetaħ. U ġrejt inħares leħ ta' niftakar sal-bira ilu 10 snin, inħares leħ u naraħ jiġri. U indur il-kantoniera. Nasal id-dar. Niftaħ il-bib u nisma l-mobile ġempel għadni fil-tarġa ta' barra. Jirrispondi t-telefon il-raġel, kif jirrispondi t-telefon nibna najat u għarżaqċa triq mis-sirimiet. U l-raġel beda għamili, xinti ta' nisma, kiena duqas għal-hello, najat u għarżaq. Sander da jizmin kien joqt warajna kien għalli smajtek tajat u ġezaq, dejna illu mis-sirimiet, zgur. U raġel għalli għafa għaset nisma u kien miet. Kien miet għax kien. Kif telaqni? Waqafejn nitċat l-kem kien devot, għabat ma nitċa ek jitlob u waqa. U miet. U bata minn 3 jien, laqas niflaħ nitkellem għax bid bil-pena li ma qbajċ miegħu.